Mela, nsellem lil kull min qiegħed magħna għal din it-taħdita fuq Facebook Live illum l-24 ta' Marzu 2021. Jien Aleksej Paċe minn Friends of the Earth Malta u nieħu din l-opportunità sabiex nirringrazzja l-ewwel net il-Kunsill Lokali tal-Arb u speċjalment lis-Sindku tal-interess li ħadu sabiex nkunu nistgħu flimkien inċerdu iżjed informazzjoni u nkattru iżjed awareness u koxjenza dwar l-importanza tan-naħal fl-ambjent tagħna, fl-ambjent Malti u Awċi. U propju Friends of the Earth torganizza korsijiet għal min jixtieq eventwalment jibda jrabbi u n-naħal ukoll u min interessa ġulli jikkontattjana sabiex ikollu iżjed informazzjoni. Dawn il-korsijiet saru kemm Malta kif ukoll f'Għawdex. U allura hemm ħafna opportunitajiet. Nibdew bl-iżjed ħaġa bażika. Mela in-naħa fejn issib ruħha fil-familja tal-annimali u x'inhi l-klassifikazzjoni tagħha. Qed taraw hawnhekk fejn in-naħla ssib ruħha fin-natura, però fi ftit kliem x'qed ngħidu? Qed ngħidu li n-naħla hija l-ewwel nett insett bħal ħafna insetti li nsibu madwarna u li għandha sforzi speċjali iżjed mill-insetti l-oħra. In-naħla hija li tipproduċi l-għasel. Għalhekk ngħidula apis mellifera, ġifieri tipproduċi l-għasel. U propju dan il-fatt kien għalfejn in-naħla hija l-iżjed insett illi ġie studjat fl-istorja tan-natura. Ġifieri m'hemmx insetti ieħor fin-natura illi ġie studjat daqs in-naħla. U dan propju minħabba l-fatt illi in-naħla tipproduċi l-għasel. Ħadd m'għandu interess joqgħod jistudja d-dubbien għax id-dubbien ma jipproduċu xejn li huwa ta' utilità għall-bniedem jew li forsi jista' jintuża kommerċjalment mill-bniedem. Iżda in-naħla hija l-insett li tagħmel dan u allura għandha interess qawwi mill-bnedmin. Mela peress li insett, in-naħla għandha il-ġisem tagħha maqsum fi 3 partijiet. Sewa għandha ir-ras, il-ħed, it-thorax, is-sider tagħha u l-addome, il-komplement tal-ġisem tagħha, bħall-insetti l-oħrajn kollha. Ġifieri kull insett li jaw fid-dinja, in-naħal, iż-żnażan, in-nemel, id-dubbien semmejnihom qabel, il-friefet, kollha għandhom ġisimhom maqsum fi 3 partijiet. Il-ħed, thorax u l-abdomen. Għandha par antenne, dawk li qed taraw quddiem fuq rasa, sewa b'dawk tużhom biex jixxomm u tħoss bihom. Għandha 3 pari saqajn, mela għandha 6 saqajn bħall-insetti l-oħrajn kollha. U għandha 2 pairs of wings, mela għandha 4 ġwienaħ. U hawnhekk nixtieq nagħmel distinzjoni bejn in-naħla u ż-żunżana. Sewa ġifieri ħafna drabi lilna li nrabbu n-naħal li saqsuna jgħidulna ejjew speċjalment issa dan iż-żmien kif bdiet ir-rebbija. Jgħidulna għandna ferħ naħal fl-għalqa mad-dar fil-bitħa fuq il-bejt ġieli anke ġoġġomnija ta' xi fireplace. Jgħidulna ejja neħħulna dan il-ferħ naħal illi fil-realtà ma jkun naħal xejn, ġieli jkun żnażan, tkun bejt ta' żnażan. U allura hawnhekk qed naraw dak iż-żewġ ritratti illi juru d-differenza bażika bejn in-naħla u żunżana. Mela l-ewwel nett taraw anke l-isem bil-Latin fil-waqt li n-naħla insejħula apis mellifera. Iż-żunżana komuni li nsibu hija l-Polistes gallicus. Ġifieri. Ġifieri li anki fin-natura dawn qasuma relatati ma' xulxin
huma żewġ speċi ta' insetti kompletament differenti. U taraw ukoll li fil-waqt li n-naħla hija oranġo l-kolor tagħha u miksija bis-suf, iż-żunżana hija żjed safranija u m'għandix dak is-suf bħal m'għandha n-naħla. Li żjed żunżan komuni qed nirreferi għalih. Illum il-ġurnata f'ħafna partijiet minn Malta sfortunatament xteret b'ammonti enormi dak li nsejħulu żunżan bal jew l-Oriental Hornet. Ftit ta' żmien ilu l-Oriental Hornet ma kienx daqshekk mifrux fil-Gżejjer Maltin. Però llum il-ġurnata l-Oriental Hornet inferex sew, fil-fatt huwa żunżan illi huwa akbar minn naħal, huwa żunżan illi jiekol in-naħla, ġifieri il-prej tiegħu tista' tkun il-kolonja tan-naħal u inxteret nista' ngħidulu bla kontroll f'ħafna partijiet ta' Malta u nimmaġina anke Tawdex. Huwa dak li nsejħulu l-Vespa orientalis. Fil-fatt f'partijiet mill-Ewropa bħal Franza, bħal Italja, bħal Ingilterra nafu illi hemm tip ieħor ta' Hornet, l-Asian Hornet, mhux l-Oriental Hornet, illi huwa iżjed insidious, jiġifieri iżjed diffiċli biex teħles minnu u jagħmel ħafna iżjed ħsarat fil-kolonji tan-naħal. Għaliex dan jiekol u jeqret in-naħal biex ikun jista' jgħix. Ġifieri fejn taraw dan it-tip ta' Hornet kif jidher isfel, sewwa bil-bends, bil-faxex sofor u bil-komplement ta' ġismu iżjed ħamrani, dak allura huwa Oriental Hornet u iżjed milli xi ħadd li jrabbi n-naħal nissuġġerilkom kemm minħabba li huwa insett perikolus issejħu xi ħadd li huwa ntis fuq pest control. Imma hawnhekk tistgħu taraw it-tlet insetti flimkien. U fil-fatt kemm in-naħla u kif ukoll iż-żunżana jixorbu n-nektar, jiġifieri dak il-likwidu li jipproduċu l-fjuri huwa likwidu ħelu, sewwa ġifieri fih perċentwali ta' zokkor u allura kemm in-naħal u kemm iż-żunżan jinġibed lejn il-fjuri biex ikun jista' jiġbor dak in-nektar, dak in-nettaru. U minn dan il-meraq tal-fjuri, in-naħal eventwalment jagħmel l-asel. Iż-żunżan differenti għax jipproduċi ftit li xejn minn nektar, dak il-meraq tal-fjuri jixorbu u jiddiġerih, però al kontrarju tan-naħla, iż-żunżana hija omnivoru, jiġifieri tiekol anki l-laħam. Mentri in-naħla tixrob biss in-nektar bil-proboxxis tagħha, bl-ilsien twil tagħha. U hawnhekk qed taraw fil-fatt tipi differenti ta' naħal u żnażan kif semmejna qabel. Fil-fatt Malta insibu mal-95 tip differenti ta' naħal. U mhux in-naħal kollu jipproduċi l-għasel. Fil-fatt huwa hija n-naħla tal-għasel Lapis mellifera illi tipproduċi l-għasel u ħafna tipi ta' naħal oħra, pereżempju hemm iż-żunżan bal, kif semmejna wkoll qabel, illi jgħix għalih sewwa tipi oħrajn ta' naħal ngħidulhom solitary bees. Għandek il-carpenter bee pereżempju, dak ngħidulu il-bomblu l-iswed. U tip ta' naħla wkoll dak illi jgħix ma jgħix f'kolonja bħal naħal tal-għasel, imma jkun jgħix għalih u dak li jiġbor iżommu għalih, ovvjament. U hemmhekk qed taraw tipi differenti ta' naħal, il-bomblu dak ten fuq, u tipi differenti ta' naħal ieħor illi mihux naħal li jipproduċi l-għasel. Huwa dak li ngħidulu in-naħal waħdini, naħal solitarju.
U fin-natura għalfejn għandna bżonn in-naħal, għalfejn biex ngħidlek dan l-aġeb kollu fuq in-naħal u kemm importanti għall-ekosistemi, kemm importanti għan-natura. L-ewlieni tan-naħla u l-importanza ewlenija fil-natura huwa minħabba id-dakra. Huwa dik li ngħidula pollination. Allura x'tagħmel in-naħla? F'dan iż-żmien speċjalment tar-rebbija meta jkollok ħafna ħaxix li beda jiffjorixxi, huwa fix-xhur li għaddew fix-xitwa, Deċembru, Novembru, Jannar, kellna l-kampanja li stajtu tarawha ħadranija. Għalfejn, għax bdiet tagħmel ftit, sfortunatament dis-sena għamlet daqsxejn xita, allura dik iż-żerja li jkun hemm fil-ħamrija fl-art timbet, ittella l-weraq u l-kampanja tagħna minn dik il-kampanja tas-sajf safranija li narawha nixfa tieħu xejra totalment differenti għax jitla ħafna ħaxix. Però propju ta' żmien dak il-ħaxix, dawk il-pjanti, dawk il-fjuri jibdew joħolqu l-fjuri tagħhom. U allura in-naħla tmur minn fuq fjura għall-oħra u fil-waqt li minn fjura waħda permezz ta' dak is-suf li għandha mal-sider tagħha mat-toraks tiġbor it-trab tad-dakra jew il-pollen minn fuq fjura waħda, din iġġorru għal fuq fjura oħra u f'dan il-proċess tagħmel dik li ngħidula l-pollination, cross pollination. Sewa ġifieri il-pollen minn fjura waħda jinġar sa ma jeħel mal-pistils ngħidulhom ta' fjura oħra tal-istess tip. Mela jekk għandek inti siġar tal-frott, jekk għandek jinnaf is-siġar tal-ħawħ, tal-lewks, tat-tuffieħ, il-trab tad-dakra minn fjura waħda tas-siġra ħajinġar għal fuq fjura oħra u b'dan il-mod il-fjura tiġi pollinated. Li xtaqt ngħid ukoll jekk hawn xi ħadd li forsi għandkom xi domandi, ħallu d-domandi bħala kumment u wara li intemmu din it-taħdita nkun nista' nwieġeb uħud mid-domandi li jista' jkollkom. Mela kif qed ngħidu dak huwa il-kontribut ewlieni immens li jagħtu n-naħal u jagħtu wkoll insetti oħrajn li nsejħulhom propju pollinators, insetti tad-dakra, illi mingħajrhom il-pollination u l-cross pollination tieħu daqqa kbira. Fil-fatt kieku kellu ma jkunx hawn in-naħal, ħafna mill-ħaxix, ħafna mill-frott illi jibbaża lilu nnifsu fuq il-rol tan-naħla u fuq ir-rol tal-pollinators ma jkunx possibbli. U forsi ġieli smajtu wkoll jew qrajtu din il-quote li suppost qal Albert Einstein għalkemm din mhix ipprovata li jekk in-naħla tisparixxi minn fuq il-wiċċ id-dinja forsi bniedem ma jkollux 4 snin ikollu ftit iżjed, imma żgur illi nieħdu daqqa ta' ħarta fejn dak li għandu x'jaqsam it-tip u l-varjetà tal-frott u l-ħaxix li jkollna fuq il-mejda tagħna. U propju pereżempju din, jekk ċert li tafu dik hija il-fjura tan-naspla. U n-naspli huwa propju wieħed mill-frott ta' matul is-sena illi il-frotta tiegħu tibbaża li l-nifisha fuq id-dakra li tipprovdi n-naħla. Fil-fatt, in-naspla hija waħda mill-ewwel fjuri li nsibu matul is-sena u l-fjuri tan-naspli ikunu viżitati n-naħla żżurhom spiss minħabba li jkunu uħud mill-ftit fjuri li jkun hemm dak iż-żmien tas-sena u propju il-frotta tan-naspla kif qed ngħid meta tiġi imdakra il-fjura allura l-frott ikun ħafna aħjar. Dik hija fjura ta' siġar tal-frott irqiq, frott tal-adma bħal ħawħ, bħal cherry plum, bħal lanċiprisk, bħal lews pereżempju ukoll.
illi jibbaża l-frott tiegħu wkoll fuq il-kapaċità li n-naħla titrasferixxi trab tad-dakra il-pollen minn fuq fjura għal fuq fjura oħra. U hawnhekk fil-fatt qed taraw in-naħla in action. Ħafna drabi siġar bil-fjuri bojot bħal dawk li taraw fir-ritratt ikunu siġar tal-lews iwardu fil-bidu tas-sena ma' Jannar diġà tibdew taraw ħafna mis-siġar tal-lews li diġà jkunu ħarġu l-fjuri u fil-video żgħir hemmhekk qed taraw il-naħla illi qed tiġbor it-trab tad-dakra u minn fjura l-oħra tkun tista' ixxerret dak il-pollen u bekk iddakkar il-siġra, il-pjanta. U fil-fatt, forsi hawn min jaf fil-Kalifornja, fl-Istati Uniti, hemm business kbir illi minħabba li hemm ġonna enormi ta' siġar tal-lews. Fil-fatt fil-Kalifornja tagħti uħud mill-iżjed perċentwali kbar ta' produzzjoni tal-lews fid-dinja kollha nistgħu ngħidu hekk. Minħabba li hemm ġonna kbar enormi b'siġar tal-lews. U fil-fatt ħafna mill-beekeepers fl-Amerika iġorru il-kaxxi tan-naħal tagħhom, il-beehives tagħhom f'dawn il-ġonna biex bekk in-naħla tkun tista' tiffertilizza u tikkross pollinatja dawn il-fjuri tas-siġra tal-lews, l-almonds. Il-bajtar tax-xewk ukoll huwa sors tajjeb ħafna ta' pollen għan-naħal. Okay? Fil-fatt dawk il-boċċi żgħar li qed taraw fir-ritratt dawk huma kollha granules tat-trab tad-dakra illi fil-fatt in-naħla taraw toqgħodos ġol fjura biex tiġbor dak il-pollen. Għalfejn għax il-pollen in-naħla tużah biex titma' l-iżżar tagħha. U allura hiju tagħmel hekk hiju timxi minn post tal-ieħor dak il-pollen jaqbad ma' saqajja u mas-suf li għandha mal-ġisem tagħha u jiġi trasferit minn fjura l-oħra. U l-bajtar tax-xewk huwa wieħed minn dawk il-fjuri illi jipprovdu ħafna trab tad-dakra għan-naħal. Fil-fatt taraw il-bajtra tax-xewk hemmhekk illi wara li tagħmel il-fjura tagħha dik il-fjura mbagħad tiżviluppa fil-bajtra tax-xewk kif nafuha aħna. Imma qed naraw il-fjur tal-ħarrub. Il-ħarrub huwa wkoll sors importanti ta' nektar u pollen. Sawa ġifieri fi-żmien il-ħarif għad id-darba il-ħarrub jipprovdi tip ta' għasel illi Malta nistgħu naqtawh bħala għasel separat mill-għasel ieħor għalfejn għax fi żmien ta' meta il-ħarrub ikun bil-fjur tiegħu ftit li xejn issib fjuri oħrajn għax kun għadda s-sajf ħafna mill-pjanti jkunu mietu, però l-ħarruba toħroġ il-fjur tagħha dak iż-żmien u allura n-naħal ikun jista' ngħidulu aħna jira fuq dak it-tip ta' fjuri. U dak iż-żmien ukoll ikun hemm il-fjuri tal-ewkaliptus illi jipprovdu sorsi ieħor ta' pollen, taraw il-siġra waħda tipprovdi eluf ta' fjuri u dak il-fjuri jipprovdu sors ta' pollen u nektar sewa ta' trab tad-dakra u meraq tal-fjuri mhux biss lin-naħal imma lil ħafna insetti oħra illi għalihom dak huwa sors ta' ikel. Forsi li żjed famuż f'Malta għawdex huwa l-għasel tas-satar, okay, dik qed taraw il-pjanta tas-satar u propju fi żmien Ġunju, Lulju, is-satar tkun waħda mill-ftit fjuri li jkun hemm qiegħda twarrad fil-kampanja, forsi flimkien mal-kappar pereżempju. U allura il-beekeeper ikun jista' u n-naħal ikun jista' jagħmel għasel magħmul biss minn nektar tas-satar. Da żmien imbagħad fi żmien ir-rebbija nistgħu naraw
propju bħalissa ħafna fejn hemm missilla, ħafna missilla illi bdiet warrad. Ngħid sfortunatament da żmien ma tantx għadek issib għall-inqas Malta il-merat ta' silla li konna nsibu qabel u allura dak huwa ta' żvantaġġ sfortunatament anki għan-naħla. U nħeġġeġ il-min qed jismana u li għandu forsi għeliqi illi mhumiex imkabbra bħala uċuħ illi jiżra s-silla ħalli jipprovdi forage għan-naħal u anke għal ħafna insetti oħra pollinators. Il-fidloqqom huwa wkoll pjanta importanti ħafna tipprovdi ħafna nektar għan-naħal u għalhekk inħeġġeġ illi fejn naraw forsi merat ta' fidloqqom anke nħeġġeġ il-konsilli lokali illi fejn jaraw fidloqqom anke mal-ġenb mal-ġnub tat-triq jekk isir xogħol ta' qtuħ ta' dak il-ħaxix li ngħidulu inkorrettament ħaxix ħażin fil-fattu ħaxix salvaġġ għax dak huwa tajjeb iżjed mill-ħażin huwa tajjeb ħafna għal pollinators inħeġġeġ illi min ikun se jaqtaw dak jagħmlu wara li tkun nixfet il-fjura, mhux waqt li jkun hemm il-fjura tal-fidloqqom illi tkun qiegħda twarrad. U l-fidloqqom huwa wkoll bħal huwa l-ġarġir huwa sors importanti ta' nektar u ta' pollen għan-naħal. Ix-xewka l-bajda tarawha wkoll bħalissa speċjalment fart li hija abbandonata. Ix-xewka l-bajda sorsi ieħor ta' nektar u pollen u wkoll sors ta' ekel għan-naħal u pollinators oħrajn. Ġifieri dawk kienu ħafna mill-fjuri sewwa li nsibu f'Malta u Għawdex illi jipprovdu sors ta' ekel sewwa sors ta' pollen u sors ta' nektar għan-naħal li nsibu madwarna. Sa f'Malta għandna madwar jisu 260 beekeeper, 260 persuna li trabbi n-naħal u hemm jisu fuq minn 4000 kolonja irreġistrata. Propju f'Għawdex l-iżjed postijiet li fihom hemm kolonji tan-naħal huma n-Nadur, l-Arb, Għajnsielem, Marsalforn u x-Xewkija. F'Malta l-Mellieħa, Siġġi u r-Rabat ħallu għaw l-Imġar, San Pawl il-Baħar huma il-postijiet fejn hemm l-iżjed kolonji tan-naħal. Meta ngħid kolonja qed ngħid familja naħal kif se naraw dalwaqt. U fid-dinja issa iċ-Ċina tipproduċi l-iżjed għasel warajja jiġu l-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea biżjed minn 18 miljun beehive madwar l-Unjoni Ewropea kollha. U fil-fatt jekk taraw din il-graf din qed turina li fl-Unjoni Ewropea ir-Rumanija, Spanja, il-Ġermanja u l-Ungerija huma l-iżjed pajjiżi li jipproduċu għasel. Għandek it-Turkija mbagħad però billi t-Turkija mhix fl-Unjoni Ewropea, allura d-dejta tagħha ma nsibuhiex hemm niżla hawnhekk. Però dawk huma l-iżjed pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li jipproduċu għasel. U niġu issa għan-naħla nnifisha. Mela hawnhekk qed taraw ritratt tan-naħla ma saqajja dik il-boċċa safra dak huwa t-trab tad-dakra, il-pollen li tkun ġabret minn fuq il-fjuri illi tkun żaret. U naħal ngħidulu superorganizmu. X'jiġifieri superorganizmu? Jiġifieri illi n-naħla nnifisha. Jiġifieri jekk inti taqbad naħla u tipprova żomma, tipprova trabbi naħla waħda, dik in-naħla ċ-ċans il-kbir huwa illi tmut wara ftit żmien. Però in-naħal jgħix bħala familja, ġifieri dik in-naħal meta jmur lura fil-kolonja, meta jmur lura fil-kaxxa, fil-beehive, dak in-naħal hu kapaċi jgħix bħala organizmu wieħed, superorganizmu, u kapaċi il-sostni u jmantni lilu nnifsu perfettament. Mela mhux il-naħla waħda imma l-unjoni tagħmel il-forza fil-każ tan-naħal. U n-naħal fejn nżommuh fil-miċbħa, sewwa ġifieri l-apiary bl-Ingliż, u kull waħda minn dawk il-kaxxi li qed taraw hemmhekk, kull waħda jkun fiha familja
U meta niftħu aħna bħala naħħala bħala beekeepers, meta niftħu l-kaxxi x'insibu ġol kaxxa. Insibu dawk it-tilari nsejħulhom. Sewwa ġifieri meta nħarsu minn fuq. Ħafna drabi ssib isu 10 tilari, kull waħda minn dawk it-tilari mbagħad ikun fiha x-xhieda, ikun fiha l-honeycomb, u hemmhekk il-honeycomb magħmul mill-beeswax, magħmul mix-xema tan-naħal, kull waħda minnhom fiha dawk is-cells, dawk iċ-ċiriek iżgħar li qed taraw hemmhekk, u ġo fihom dawk in-naħal jagħmel il-funzjoni tiegħu, ġifieri jistorja l-għasel, jistorja l-pollen, l-istorja n-nektar, u kif ukoll iwellet in-naħal iż-żgħir tiegħu. U hemmhekk qed taraw illi n-naħla permezz tal-popolazzjoni kbira ta' naħal li jkun hemm, hawnhekk qed nitkellmu ġo kull kaxxa jkollna mal-40,000 50,000 naħla. Sewwa ġifieri dak l-ammont kbir ta' naħal ikun kapaċi jżomm temperatura kostanti anke fl-eqel tax-xitwa ġo l-kaxxa tan-naħal. Temperatura jisu qed ngħidu 35-36 grad Celsius ġo l-qalba tal-kaxxa tan-naħal. U jeżistu 3 tipi differenti ta' naħal. Mela n-naħla titwielet minn bajda, dik li taraw hemm fuq, elongated. Jekk il-bajda tkun fertilized, sa niġu wkoll fi żjed dettal dal-waqt, titwielet naħla femminili. Jekk ma tkunx fertilized, proċess jissejjaħ fix-xjenza partenogenesi, il-bajda xorta tfaqqas, però jitwielet bal, jitwielet naħal li jkun maskili. U kull tip ta' naħla għandha rwol differenti fil-kolonja. Mela jekk tkun naħla female, naħla mara, din tista' tkun jew naħla ħaddiema li huwa naħal li solitament niltaqgħu miegħu fl-ajru, ġieli dak in-naħal li naraw ħafna minnu tistgħu tgħidu kwalunkwe naħla li tara da ttir fuq il-fjuri dik tkun naħla worker bee, naħla femminili. Però naħla femminili wkoll li ssib fil-kolonja hija reġina, sewwa ġo kull beehive, ġo kull kolonja għandek reġina waħda u eluf kbar ta' worker bees. U jkollok ukoll id-drones. Daw sewwa huma dak il-naħal li jfaqqas minn bajt li ma jkunx fertilizzat. U allura ħna jkollna proċess ta' metamorfosi, xiġifieri. Ġifieri bħal proċess tal-farfett, tal-butterflies, l-istess ħaġa jiġri bin-naħla. Ma għandek ir-reġina illi biedet bajda, dik il-bajda tfaqqas wara 3 ijiem, minn ġo fiha joħroġ dudu, ix-xat, ngħidulu duqqajs, dak jintema, in-naħal ieħor jitimgħu kemm pollen, kemm nektar. Jikber ħafna, jimla is-sell kif qed taraw fid-disin, dik is-sell tingħalaq, ikun hemm il-proċess tal-metamorfosi, ġifieri dan minn dudu jinbidel u jsir naħla adulta. U fl-aħħar dik in-naħla toħroġ u tiltaqa' mal-komplement ta' ħuta. Huma kollha aħwa ġo kaxxa waħda. U hemmhekk qed taraw ritratt tal-bajt. Okay, kull waħda minnhom dawk hija bajda tan-naħla li reġina tbit fil-qiegħ ta' kull waħda miċ-ċelloli li nsibu fil-honeycomb, fix-xhed. Dak ifaqqas u kif qed taraw f'dak ir-ritratt hemmhekk hemm uħud minn dak il-bajt li faqqas diġà fuq naħa tax-xelluk u allura għandkom qed taraw id-dut, ix-xat, id-duqqajs. Fuq naħa tal-lemin hemm bajt li għadu kif biedet ir-reġina u allura m'għaddewx dawk 3 ijiem u dak il-bajt għadu ma faqqas. U meta dak il-dut ix-xat jiekol u jintema minn naħal, jikber tant illi kif qed taraw hemmhekk bilkemm għandu spazju fejn jiċċaqlaq, daqskemm jikber, u dak huwa id-duqqajs meta nsejħulu duqqajs dak huwa naħal illi għadu ma formax f'naħal għax għadu dudu, għadu duqqajs, għadu xat, u allura jkun għadu qed jintema minn naħal. Fil-fatt, fi żmien 5 ijiem,
dak id-dudu minn bajda tant jikber illi jekk inġib eżempju jisek għandek tarbija li twildet u fl-ewwel 5 ijiem ta' ħajjitha tant tmajnija dit-tarbija illi ġiet tiżen daqs il-infant. Ġifieri il-pis tad-dudu jikber b'1500 darba fl-ewwel 5 ijiem ta' ħajtu dan id-dudu. Ġiet taraw kemm hu importanti li n-naħal ikun jista' jsib x'jitma lid-doqqajs tiegħu, liż-żgħar tiegħu. Hawnhekk f'dar it-trattat naraw naħla li għadha tfaqqas biex ngħidlek. Mela dak il-proċess tal-metamorfosi seħħ, in-naħla żviluppat ġo-ċellola u qatat il-capping, qatat latu taċ-ċella u ħierġa' sewa dik naħla illi għadha kif jew twildet jew faqset. Sewa ħierġa' biex tiltaqa' mal-komplement tan-naħal ieħor. Dawk is-cells li qed taraw ma' ġenba, dawk huma kollha fihom naħal ieħor illi għadu ma wasalx fl-istadju ta' żvilupp pan dik in-naħla li ħarġet. Jiġifieri fis-sigħat ta' wara dawk is-cells ukoll ħajkunu ħajinfetħu u minnhom ħajoħroġ naħal ieħor. Mela dak hu naħal illi għadu kif twielet. U hemmhekk qed taraw propju naħal illi qata' il-latu taċ-ċella u qed elesti biex ikun jista' joħroġ. Fil-fatt la darba mbagħad dak in-naħal joħroġ. In-naħal ieħor, in-naħal adult ġifieri, inaddaf is-sell mill-debri u mill-kumplament tal-affarijiet illi jkun hemm fiha, ħmieġ, trab tad-dakra pollen. Għalfejn jagħmel hekk. Ħalli r-reġina tkun tista' tmur u terġa' tbit fl-istess sell. Sewa ir-reġina tkun tista' terġa' tbit fl-istess post fejn żviluppa naħal ieħor qabel. Issa hemmhekk qed taraw ritratt li juri diversi affarijiet, mela x'qed naraw hemmhekk. Hemmhekk qed naraw l-ewwel nett fin-nofs tar-ritratt għandha kulur differenti mit-tfal tagħha minn ulieda, dawk huma kollha ulieda. Taraw iżjed oranġo, iżjed safranija, hija ikbar, hija itwal. Għaliex għax ġo ġisem għandha il-bajt illi eventwalment ħadbit biex tkabbar il-kolonja tagħha. Apparti minn hekk qed naraw ħafna naħal ħaddiem, ħafna worker bees. Qed naraw ukoll xi drones. Sewa viċin ir-reġina hemm xi naħal bajnejhom ikbar u anke b'ġisimhom ikbar, dawk huma n-naħal il-bawla, drones. Qed naraw ukoll naħal li għadu kif twielet, sewa ftit hemm cells miftuħin. U hemm ukoll ħafna cells magħluqin, ġifieri dak is-cells kannella li qed taraw, dawk huma cells illi għadhom bin-naħal ġo fihom li qed jagħmel il-metamorfosi u li għadu ma faqqas. Allura dak huwa naħal li għadu fil-proċess tal-metamorfosi. Hemmhekk l-istess ritratt iżjed mill-viċin qed taraw in-naħa t'isfel. Hemm wieħed mill-bawla li semmejtilkom għajnieh ħafna ikbar minn tan-naħal ieħor għalfejn għax għandu bżonn jara u nista' naraw dalwaqt għalfejn dan il-bawla għandhom bżonn jaraw iżjed minn naħal ieħor. Mela meta niftħu l-kaxxa tan-naħal, meta niftħu l-beehive, inkunu nistgħu naraw dak li qed naraw f'dak ir-ritratt hemmhekk. It-tilari illi jkun fihom il-honeycomb, sewa x-xema tan-naħal magħmula f'cells u mbagħad in-naħal miżgħud fuq dik il-kaxxa kif għedtilkom mal-40 mal-50,000 naħla illi flimkien ikunu kolonja waħda. U ġo kull kaxxa inti għandek reġina waħda biss. Ma jistax ikollok iżjed minn reġina waħda ġo kaxxa waħda, ġo kolonja waħda. U fit-tilar fil-frame għandek l-asel storjat, għax l-asel in-naħla tagħmlu biex titma' l-żżar tagħha, però meta n-naħla tiġbor biżżejjed asel għalkemm għandha bżonn in-naħal ma jgħidx mela
ħani għafessa, noqgħod inħares. Kif nafu n-naħal huwa bieżel, allura n-naħal ikompli jiġbor u jkompli jaqleb il-nektar fasel, u allura dak hu l-asel iż-żejjed li l-kolonja ma jkollix bżonn biex tgħajjex lilha nnifisha, illi l-beekeeper ikun jista' jieħu minn ġol kolonja. Il-beekeeper qatt ma jieħu għasel illi il-kolonja għandha bżonn biex tgħajjex lilha nnifisha. Il-beekeeper jieħu l-għasel surplus, l-għasel żejjed illi il-kolonja tiġbor u li m'għandix bżonn biex jittejx. Fil-fatt ġieli nisimgħu bis-snin bħal ma sfortunatament probabbli ħatkun din is-sena illi l-ammont ta' għasel li jkun inġabar ma tantx ikun wieħed kbir u jiena personalment meta nara illi n-naħal għandu bżonn dak l-għasel qas neħodlu xejn, in-naħal inħallilu l-għasel kollu illi jkun ġabar għax l-għasel kollu bżonnu għalih biex jissopravvivi u biex ikun jista' jgħix. U ġottilar l-għasel ikun storjat in-naħa ta' fuq kif taraw f'dak ir-ritratt u n-naħal jistorja wkoll il-pollen, it-trab tad-dakra, għalfejn għax it-trab tad-dakra mħallat mal-għasel in-naħal jitimgħu lill-żżar, lil dawk id-duqqajs, lil dawk id-dut il-caterpillars bojot biex ngħidlek li rajna fir-ritratti ta' qabel. Hemmhekk ukoll qed taraw ritratt ta' tilar, sewa ritratt it-tilar huwa miksi bin-naħal fl-istess ħin qed taraw dak l-areas kannella huma areas fejn għandek naħal li dalwaqt jitwielet, sewa kif rajna qabel, u n-naħa tal-lemin, in-naħa ta' fuq fir-rokna, hemmhekk hemm għasel storjat biex in-naħal ikun jista' jużah ħalli jitma' id-duqqajs tiegħu. U jekk aħna nħarsu minn fuq għal isfel, sewa mela niftħu il-beehive, niftħu l-kaxxa u nħarsu l-isfel, naraw li n-naħal qassam il-kontenut tal-beehive f'dan il-mod. Mela fin-nofs hemm dak li ngħidulu brood, xiġifieri brood, jiġifieri dak id-duqqajs, dak in-naħal illi għadu bajt u għadu dut, dak issibu n-naħa tan-nofs, fil-ġnub mbagħad insibu l-għasel u l-pollen. U għalfejn jagħmel hekk in-naħal. In-naħal jagħmel hekk mhux għax il-beekeeper jagħmlu f'dak l-ordni, dak huwa kompletament prerogattiva tan-naħal. U n-naħal jagħmel hekk propju biex fix-xitwa ikun jista' jżomm il-brood sħun, sewwa jkun jista' jisu tarka u jilqalu biex ma jiksaħx dak id-dut, dak ix-xatt, dak id-duqqajs għax inkella jmut kollu. U fl-istess ħin anke fis-sajf jilqalu misħana tax-xemx li jkun hemm barra. Hawnhekk qed naraw mbagħad in-naħal li jkun ġab in-nektar sewwa minn fuq il-pjanti minn ġol fjuri u ikun beda jistorja u beda jifforma l-għasel. Mela x'tagħmel in-naħla? N-naħla ġġib in-nektar, il-meraq tal-fjurja, terfaw ġol istonku tagħha, stonku differenti minn dak li tuża biex tiekol, tieħdu lura ġol beehive u tpoġġih ġo dawk is-cells. Mbagħad naħal ieħor irewwaħ ġwien ħajħ u permezz tek ikun jista' jbaxxi il-livell ta' umidità ta' dak in-nektar, allura jġibu iżjed tikk biex ngħidlek iżjed oħxon. U dak biżżieda anke tal-enzimi ta' kimiċi minn ġol glandoli tan-naħla, dak minn nektar jinqaleb u jsir għasel. U allura xi ħaġa importanti biex ikollok kolonja naħal li tkun tista' tgħix, għandek bżonn 4 affarijiet. Għandek bżonn reġina, għax mingħajr ir-reġina il-kolonja tisfaxxa fix-xejn. Għandek bżonn ħafna worker bees, dawk li rajna x'dawk huma jagħmlu x-xogħol il-kbir illi jdaħħlu in-nektar u jdaħħlu l-pollen mill-fjuri. Għandek bżonn ukoll id-drones, dawk il-bawla, u għandek bżonn il-bejta tan-naħal bil-bajt, bil-larva u bil-pupa, ġifieri bil-naħal illi kun qed jagħmel il-metamorfosi. Naħal forsi tgħidu li kif jikkomunika. In-naħal jikkomunika b'żewġ metodi differenti. L-għalnet jikkomunika bil-kimika. Mela n-naħla għandha glandoli ma' ġisimha. Nafu li għandha mill-inqas 15 glandola. Illi dawn jarmu jew likwidu, jew vapor, gas, ġifieri,
u dik il-kimika li tarmi isservi biex tibgħat messaġġi differenti lil naħal ieħor. Sewa n-naħal ma jistax jitkellem, naħal m'għandux widnejn mhux ħajisma', imma n-naħal juża l-antenna tiegħu il-run tiegħu biex ngħidlek bħala l-widna u l-imnieħer tiegħu. Mela meta ikun hemm xi periklu għan-naħal, sewa in-naħal jarmi il-feromon dik il-kimika ta' allarm u jgħidilhom isma' lil ħut u l-oħra. Kif għattilkom fil-kaxxa in-naħal huwa kollu waħwa. Jgħidilhom isma' ġej hawn inkwiet, naf ġej nar, jew ġej xi ħadd ħajprova jeħdilna l-għasel, mela lestu għax qed nirreleasjaw il-feromon tal-allarm. U allura n-naħal ikollu defensive mechanism. Il-brud ukoll, ġifieri dak il-larva tarmi feromon ieħor, bat għandek drone feromon u nasonoff feromon. Dak huma kimiċi li żjed kimiċi bejn naħla u oħra. Mela kif għattilkom qabel ftit fil-qosor, in-naħal għandha ġisimha maqsum fi 3 partijiet: ir-ras, is-sider, it-thorax u l-abdomen. Qed taraw ukoll ammont kbir ta' xar u suf fuq il-ġisem tan-naħla li jintuża biex jiġbor il-pollen. U għal-kontrarju tal-mammiferi, għal-kontrarju tal-bnedmin, l-iskeletru tan-naħla mhux jgħid ġewwa ġo ġisimha, imma jgħid fuq barra. Sawa bħal korazza ta' soldat kif qed taraw fl-istampa, in-naħal għandu skeletru fuq barra ta' ġismu. U allura ġewwa jintuża dan biex ikun jista' jiddefendi lilu nnifsu. Fil-ġewwa fil-qalbieni tal-ġisem tan-naħal, u mbagħad kif qed taraw hemmhekk għandu l-istonku, għandu l-ammont differenti ta' qlub, m'għandux qalb waħda, għandu ammont differenti ta' qlub żgħar li jintużaw biex jippumpjaw il-likwidu, id-demm biex ngħidlek matul il-ġisem tan-naħla sħiħa. U anke il-ġewna tan-naħal hija meravilja tan-natura, qed taraw dak il-framework ta' vini ta' venatura fuq in-naħal. Għandek imbagħad il-membrana fin-nofs bejn venatura u oħra li ttija żewġ affarijiet, ittija s-saħħa, sewa ħalli n-naħla bil-ġewnaħ tagħha tkun tista' ttir, u ttija wkoll il-leġġerezza, sewa in-naħla kull ma tiżen 0.1 of a gram. Jiġifieri għandek inti saħħa kbira f'pis żgħir ħafna. U propju taraw anke kemm sabiħ tan-natura li n-naħla għandha dik il-toqbajsa, da msemmija hemmhekk antenna cleaner, illi meta il-qrun, meta l-antenna tan-naħla ikun hemm ċappas kollu pollen tgħaddih minn ġo dik it-toqba li għandha propju id-daqs eżatt tal-antenna biex tkun tista' tnaddafa mill-biċċiet tal-pollen li jkun hemm fiha. Qed taraw l-azzjoni fil-video. Hemmhekk bħalma rajna qabel ukoll dik hija n-naħla bil-xirja biex ngħidlek bil-basktijiet b'saqajja kollha pollen illi ġabret minn fuq il-fjuri u illi sa tieħdu fil-ħajf, fil-biħaj, fil-kaxxa, fil-kolonja tan-naħal. Mela semmejna wkoll ir-reġina, sewa reġina tbit il-bajt kollu fil-ħajf. Reġina tgħix jisu 3 snin, ħafna iżjed mill-komplement tan-naħal ieħor. Tista' tbit meta tkun fl-aqwa tagħha mal-1000 bajda kuljum, jiġifieri di pratikament magna tal-bajt. Ġifieri matul ħajjitha kif qed taraw hemmhekk tista' tbit bejn 500,000 u 1,000,000 bajda. U il-bajda taraw hemmhekk dik hija ovvjament is-sajż huwa ħafna ikbar minn kemm hu in relation meta qabla mad-daqs tar-reġina, però dik hija r-reġina tan-naħal illi kif għattilkom qabel ġo kull kaxxa
ikun hemm waħda biss. U hemmhekk qed taraw ir-reġina lesta biex tersaq lura u U meta hemm il-bawla, sewa l-bawla huma dak in-naħal li jitwielet minn bajt li ma jkunx fertilizzat. U il-bawla ix-xogħol tagħhom huwa li jiffertilizzaw irġejjen minn kolonji oħrajn. Sewa jxerdu l-ġenetika tagħhom ma' kolonji oħrajn. Naħsbu wkoll li xogħol ieħor tal-bawla huwa li fi żminijiet speċifiċi matul is-sena jgħinu biex iżommu in-naħal u l-brud sħun li ma jirżaħx. L-għajnejn tan-naħla huma magħmulin minn ħafna għajnejn żgħar kif qed taraw f'dak ir-ritratt li ġbit u kull waħda minn dawk l-għajn tagħti vista tajba lin-naħla. U hemmhekk qed taraw mbagħad comparison in-naħal worker fuq in-naħa tax-xelluk imqabbel mal-bawla fuq in-naħa tal-lemin u taraw mill-ewwel illi l-bawla għandu għajnejh ħafna kbar minn dawk tal-worker bees. Sewwettilkom għalfejn. Ir-raġuni hi għax il-bawla ir-rwol tagħhom kif qedna huwa li jitgħammar marġejjen oħra u allura importanti illi dan il-bal, dan id-drone ikun kapaċi jsib u jkun kapaċi jara irġejjen verġni li jkunu qed itiru fis-sema. U li jiġri kif qed taraw hemmhekk fir-ritratt huwa li inti jkollok mhux wieħed imma mal-50 drone li joħorġu minn ġo kaxxa waħda jiffurmaw sħaba itiru jindunaw illi hemm irġejjen verġni jitgħamru magħhom u wara li jitgħammar id-drone imut. Wara li jiġri dan ir-reġina li ma tkunx għadha verġni at that point terġa' tmur lura fil-kaxxa fil-kolonja tagħha biex ngħidlek ir-reġina tkun tagħmret mhux ma' wieħed, tkun tagħmret ma' bi 15 u 20 drone differenti. Jiġifieri tkun ġabret l-isperma minn qisu 20 drone differenti u marret lura bihom fil-kaxxa tagħha. U minn dakinhar ir-reġina ma terġax toħroġ mill-kaxxa, ħlief meta tofroħ. Għax il-reġina tkun ġabret biżżejjed sperma biex tiffertilizza kemm ikollha bżonn bajt matul il-kors ta' ħajjitha. Hemmhekk qed taraw l-ovaries tar-reġina illi mbagħad tkun tista' tużhom biex tbit il-bajt minnhom. In-naħla worker bie in-naħla fattiga l-ħaddiema dak ma jbidux bajt u x-xogħol tagħhom huwa illi jieħdu ħsieb in-naħal meta jkunu għadhom żgħar jitmagħuhom inatfu u meta jikbru ix-xogħol tagħhom jinbidel u jmorru jiġbru n-nektar u l-pollen minn fuq il-fjuri. U hawnhekk qed taraw il-metamorfosi li semmejna qabel mela tfaqqas bajda tifforma dak id-dudu ikollok il-metamorfosi jiġifieri dak id-dudu jsir naħla u fl-aħħar mill-aħħar in-naħla toħroġ u toħroġ minn ġol kaxxa. U fil-waqt li naħla normali tieħu 24 ġurnata minn bajda sa ma tfaqqas u toħroġ drone anzi 24 ġurnata naħla normali tieħu 21 ġurnata, ir-reġina tieħu 16 ġurnata, tieħu ħafna inqas biex tiżviluppa. U propju raġuni għax jekk il-kolonja tan-naħal tisfa bla reġina, allura importanti li jkollha reġina ġdida kemm jista' jkun malajr. U bl-evoluzzjoni mal-miljuni ta' żmien in-naħal żviluppa b'tali mod li r-reġina tiġi mitmuha ħafna iżjed ikel milli jiġi mitmuh naħal ieħor u allura tiżviluppa ħafna iżjed malajr. So allura ir-reġina tiżviluppa f'16 ġurnata fil-waqt li worker bee tiżviluppa f'21 ġurnata. Id-drone peress li hu ikbar jieħu 3 ijiem iżjed.
U kif issir reġina allura? Il-mod li bih issir reġina huwa mhux bl-eredità bħal fil-bnedmin, imma permezz l-naħal illi jitma l-larva tiegħu ħafna iżjed malajr, ġo cells kif qed taraw hemmhekk prodotti apposta, sewwa ġifieri dik għandek il-larva qiegħda mdawra b'dak li ngħidulu il-papparjali, royal jelly, illi dik ir-royal jelly tant tiġi metmuha illi dik in-naħla, dik il-larva tiżviluppa lilha nnifisha ħafna iżjed malajr. U b'dak il-mod tkun tista' mbagħad tiżviluppa malajr u ssir reġina, ġifieri sempliċement bil-mod ta' kif il-larva tiġi metmuha tiżviluppa reġina jew naħla normali. U hemmhekk qed taraw reġina mdawra minn naħal ħaddiema, reġina taraw markata ħadra sempliċement biex il-beekeeper meta jkun qed jagħmel l-inspections tiegħu nindunaw li għandna reġina, u allura rridu noqogħdu l-għonet ħafna iżjed attenti biex ma noqtuwiex biżball. Għax jekk tmut ir-reġina għandek ċans li titlef il-kolonja tiegħek tan-naħal. U mbagħad għandek kif semmejna qabel ukoll il-bawla drones. Sewwa ġifieri drones ir-rwol tagħhom huwa li jitamru ma' irġejjen minn kolonji oħra, sewwa ovvjament mhux minn l-istess kaxxa, u b'dak il-mod ikunu jistgħu jiffurmaw irġejjen ġodda. U hemmhekk qed taraw iċ-ċelloli differenti mela fejn il-worker bee jiżviluppa ġo ċella ċatta kif qed taraw in-naħa t'isfel, ir-reġina tiżviluppa ġo dik iċ-ċella jisanda forma ta' karawetta. Għax tkun ikbar ma toqgħodx fil-fatt reġina ġo sell normali għax tkun ikbar. U fil-waqt li r-reġina xogħla huwa dejjem li tbit il-bajt, u fil-waqt li id-drones il-bawla ħafna mix-xogħol tagħhom huwa li jitamru, il-ħaddiem in-naħla ħaddiema l-worker bee tbiddel ix-xogħol tagħha skont kemm għandha żmien. Mela meta titwielet tkun qiegħda x-xogħol tagħha illi tnaddaf ngħidula nurse bee, tnaddaf is-cells u titma' il-brood, titma' dawk id-dud. Wara li l-glandoli tagħha jiżviluppaw, tibda titma' il-royal jelly, tiżviluppa tipproduċi royal jelly, sewwa dik is-sustanza b'dawk il-kimiċi li qed taraw hemmhekk, sustanza nutrittiva immens, illi kapaċi tbiddillek naħla minn naħla għal reġina bis-sustanzi kollha illi fiha. U allura n-naħal iż-żgħir huwa l-iżjed naħal nurse bees li hu kapaċi jipproduċi dak ir-royal jelly. Wara mbagħad in-naħal jgħaddi biex jagħmel nektar ripening, ġifieri jieħu il-nektar u permezz ta' ċaqliq ta' ġwien ħajħ irewwaħ biżżejjed biex ikun jista' ibbaxxi l-livell tal-umdità fis-cells u jkun jista' jipproduċi għasel min-nektar li jkun ġie fil-ħajf. Permezz ta' glandoli oħra, in-naħal kapaċi jipproduċi dawk il-flakes tax-xema. Ġifieri x-xema tan-naħal hija prodott tan-naħla stess. Taħt żaqqa għandha dawk il-glandoli jibdew jaħdmu jisu ġimgħa u nofs ġimgħatejn wara li titwielet, wara li tfaqqas in-naħla u kapaċi jipproduċu dawk il-flakes tax-xema. Hemmhekk qed taraw ukoll kif jiġu prodott il-honeycomb, kif tiġi prodotta il-xema tan-naħal. Sewwa ġifieri n-naħla tipproduċi dawk il-tubi ta' xema, in-naħal li ieħor mbagħad kollu flimkien jipproduċi sħana li permezz tiegħu dak ix-xema tieħu dik il-forma hexagonali, sewwa dik il-forma li nafu biha. U wara li n-naħla tikber ftit iżjed u mbagħad tibda tagħmel dak huma t-titjiriet ta' orjentazzjoni, ġifieri. Ġifieri tibda toħroġ ftit naqra bin-naqra minn ġol kaxxa u dejjem tara xemma dwar il-kaxxa ġol miċbħa. Mela jekk hemm siġra kbira naħa minnhom u siġra żgħira naħa l-oħra, taf illi meta ħadd titterġa' lura trid issib dik is-siġra kbira u dik is-siġra żgħira. U allura tara landmarks, sewwa tara jinnaf il-kaxxi stess. Tara siġar oħrajn, tara forsi xi dar, xi kamra, xi ġiebja, xi ħaġa, illi jservu ta' landmarks
biex in-naħla tkun tista' terġa' lura u ssib il-kaxxa tagħha. Issa naħla kapaċi ttir distanzi twal sa 5 km, 3 mili bejn wieħed u ieħor, però permezz tal-landmarks hi kapaċi terġa' lura u ssib propju l-kaxxa tagħha stess. In-naħal qatt ma jmur minn ġo kaxxa tiegħu għal ġo kaxxa oħra, jekk mhux biżball jew għax ikun mexxi ħirrieħ. Imma n-naħla kapaċi permezz tal-landmarks li hija tifforma kapaċi tmur lura ġo l-kaxxa tagħha stess wara li tkun imxiet distanza ta' 5 km il-bogħod mill-kaxxa tagħha stess. Issa naħal ieħor iservi wkoll bħala gwardji, sewa allura joqgħod attent illi jien nafsi fil-bidu semmejt il-żunżan bal. Żunżan u ħanfus u brimp u anke ġrieden ħafna drabi jippruvaw jidħlu ġo l-kaxxa tan-naħal għalfejn għax hemm l-għasel. Ixommu l-għasel jippruvaw jisirqu l-għasel minn ġo l-kaxxi. U għandek naħal li huma gwardjani illi jagħtu x-xewka lil min jipprova jisraq ilhom l-għaraq ta' ġbinhom sewa l-frott ta' ħidmietom. U dak in-naħal xogħlu jkun gwardja. Hawnhekk qed taraw issa ritratt mill-mikroskopju tax-xewka tan-naħla, sewa taraw kemm tkun iddettaljata, ġifier mhux biss xewka, imma għandishom garġi b'tali mod illi meta x-xewka tidħol ma tkunx tista' tinġibed il-barra u n-naħla meta ttir jinġibdula l-imsaren tagħha u n-naħla tmut. U iżjed milli jekk niggiskom naħla fil-fatt, iżjed milli tipprova issib il-ħall jew baking powder jew kwalunkwe kimika oħra jew creams, l-importanti huwa li tneħħu x-xewka kemm jista' jkun malajr. Mela iżjed milli tipprova ssib xi ingwent jew x'il-makiesa jew xi ħaġa, araw illi tneħħi x-xewka kemm jista' jkun malajr għalfejn. Ħalli dik il-borża bil-velenu ma telħaqx tinżel ġo ġisimkom, ġo l-punt fejn tkun nigżitkom in-naħla. Però wara kollox jekk nigżek naħla fil-fatt dak hu ritratt tiegħi wara li nigżitni naħla fuq subajja l-werrej kif qed taraw kull memm huwa daqsxejn ta' nefħa, ġifieri sakemm inti ma tkunx allerġiku, għax dak il-każ il-konsegwenzi jistgħu jkunu ħafna iżjed gravi, jekk ma tkunx allerġiku kull ma jkollok sempliċement ftit tan-nefħa. U dik hija raġuni fil-fatt talfejn il-beekeeper jilbes l-ilbies protettiv għax meta inti tiftaħ il-kaxxa kif qedtilkom m'hemmx naħla waħda imma hemm għexieren ta' eluf ta' naħal. U allura il-beekeeper importanti illi jipproteġi lilu nnifsu. U fil-fatt illum il-ġurnata anki it-tfal aħna nħeġġuhom illi jiġu magħna fil-mixbħa sewwa fl-apiary għax jeżistu wkoll anki l-bies għat-tfal ta' kull età. U wara li jiggradwaw biex ngħidlek minn gwardji in-naħal, allura mbagħad imorru fuq l-iżjed xogħol li jdu ma jagħmlu f'ħajjithom li huwa dak tal-foraging. Ġifieri dawn joħorġu minn ġol kaxxa imorru jduru għal 4 affarijiet. Għandek il-pollen, it-trab tad-dakra li huwa sors ta' proteini għan-naħal, jiġbru n-nektar, sewwa il-meraq tal-fjuri, sors ta' karboidrati, jiġbru l-ilma wkoll, importanti l-ilma, speċjalment fis-sajf tara ħafna naħal, jien naf ma xi għadira ilma ma xi ġiebja miftuħa, jiġbru l-ilma biex ikunu jistgħu jkessħu il-ġewwieni tal-kolonja tagħhom ħalli ma tisħonx iżjed minn kemm hemm suppost. U jiġbru wkoll dak li ngħidulu ż-żaftura bil-Malti, il-propolis. Huwa tip ta' reżina li jarmu ċerti siġar, bħas siġar tal-prinjol pereżempju, siġar oħrajn, li jintuża huwa antimicrobial, ġifieri anki dak niġbruh aħna bħala beekeepers u ssib tixtri minnu illi tista' tużah anki kontra antimicrobial agents, kontra l-infezzjonijiet. U antisettiku. U dak żewġ ritratti qed tara hemmhekk naħa fuq in-naħla qabel ma tkun marret fuq il-fjuri biex tiġbor il-nektar sewwa l-meraq tagħha stess u fuq in-naħa t'isfel mbagħad minn naħa l-oħra qed taraw in-naħla wara li tkun ġabret il-pollen, wara li tkun ġabret in-nektar, niskuża ruħi. Jiġifieri qed taraw
l-ammont ta' nektar li tkun ġabret u kemm dak ikun inġabar fl-istonku tan-naħla. Hawnhekk issa taraw l-ammont ta' il-tilari li semmejna l-ammont ta' tilari ġo l-kaxxa tan-naħal u kif inhi magħmula il-kaxxa tan-naħal. Mela għandek in-naħa t'isfel il-frames it-tilari li jintużaw biex jikbru broods in-naħal il-ġdid u n-naħa ta' fuq u mbagħad hemm it-tilari li jintużaw biex jiġi maħżun l-għasel. U meta l-ammont ta' naħal fil-kaxxa jikber iżjed minn kemm il-kaxxa kapaċi żżomm, in-naħal jittriggerja propju f'da żminijiet, iż-żmien tar-rebbija, in-naħal jittriggerja dak il-fenomenu li jissejjaħ il-ferħ. In-naħal ngħidulu jofroħ. U meta n-naħal jofroħ, x'jagħmel in-naħal? In-naħal jirriproduċi lilu nnifsu fuq livell ta' kolonja. Mela l-ewwel ma jagħmel huwa li jipproduċi diversi irġejjen u meta tfaqqas l-ewwel waħda minn dawk l-irġejjen, parti kbira min-naħal li jkun hemm fil-kaxxa jaħrab u jipprova jmur isib post ieħor fejn ikun jista' jifforma kolonja ġdida. U proprju da żminijiet, żmien tar-rebbija Marzu, April, Mejju, f'Malta u Għawdex, meta tkun xi ġurnata bix-xemx, mhux ġurnata bir-riħ jew bix-xita, ċans huwa li dak in-naħal ikun jofroħ jekk il-kondizzjonijiet ikunu tajbin. U allura tkunu tistgħu taraw forsi f'xi għalqa, forsi ġinżlu f'xi bitħa tagħkom, forsi ma se siġra. Dak l-anqut naħal kif qed taraw fir-ritratt illi ikun qed ifittex post fejn ikun jista' jifforma kolonja ġdida. U l-popolazzjoni tan-naħal fil-fatt tiżdied enormement fix-xhur li ġejjin, April, Mejju li żjed, u mbagħad għall-ħabta ta' Ġunju in-naħal ikun foroħ u n-naħal ir-reġina ma tibqax tbid daqshekk tbatti mill-ammont ta' bajt li tbid u fis-sajf l-ammont ta' naħal jonqos ħafna u fil-ħarifa jiżdied ftit u fix-xitwa mbagħad ikun l-inqas illi naraw. Mela, semmejna wkoll kif jikkomunika n-naħal, tip ta' komunikazzjoni ssir bil-kimika kif semmejt fil-bidu, bil-feromoni, tip ta' komunikazzjoni oħra ssir biż-żifna bil-lingwaġġ ta' sfin, bil-lingwaġġ ta' żifna. U allura meta naħla ssib xi roqa silla pereżempju, din kapaċi tmur lura fil-kaxxa tagħmel dik li jgħidula l-waggle dance, sewwa żifna tan-naħla u permezz tal-orjentazzjoni tal-żifna tagħha in-relation mal-vertikali, din tkun tista' tagħti żewġ affarijiet, id-distanza bejn ieħor u d-direzzjoni lejn fejn in-naħal ħuta, in-naħal sħaba jridu jmorru biex isibu dik l-art kollha silla jew kollha fil-loqqhom jew xi fjur ieħor. U b'dak il-mod in-naħal ikun jista' jikkomunika ma' xulxin u bekk ikun jistgħu jsibu dawn l-irqajja bil-ikel tagħhom. Qabel ma ntemm daqsxejn fil-qosor l-istorja tat-trobbija tan-naħal matul iż-żmien, sewwa ġifieri l-għasel sibna evidenza li kien jiġi n-naħal kien jitrabba anke fi żmien l-Eġizzjani kif qed taraw minn dik l-istampa, sewwa ġifieri nstabu ġarar tal-fuħħar anke fil-piramidi li kien fihom l-għasel, kien għad fihom l-għasel, u allura nafu li anke fi żmien l-Eġizzjani kien jitrabba n-naħal. U anke fi żmien Aristotli, pereżempju f'350 sena qabel Kristu, diġà kienu jafu illi kienu jeżistu l-irġejjen u d-drones u l-workers. Ġifieri ħafna mill kif għedtilkom in-naħla hija l-iżjed insett li qatt ġie studjat fl-istorja tal-bniedem. Kif qed taraw hemmhekk sal-nofs is-seklu 19 prattikament konna diġà nafu ħafna minn dak li nafu llum fejn jidħol il-bioloġija tan-naħla.
U anke f'Malta, fil-qedem f'Malta, anke sa ftit ta' xieren ta' snin ilu, il-naħal kien jitrabba fil-ġarar tal-fuħħar, dak li nsejħulhom il-qliel, il-qliel tal-fuħħar, illi ġo fihom in-naħal kien jagħmel ix-xhieda u permezz ta' dik ix-xhieda, permezz ta' dik ix-xhieda li tinġabar ġol qliel, in-naħal mbagħad kien jiġbor l-għasel u l-beekeeper in-naħħal konna ngħidu jaqta' l-għasel biex imbagħad l-għasel ikun jista' jitneħħa. Però l-isfortuna b'dawn il-ġarar tal-fuħħar hija li biex inti tieħu l-għasel minn ġo xhieda trid inti taffiġa. Allura titteqret parti mix-xogħol li jkun għamel in-naħal. Mentri llum il-ġurnata bis-sistema tat-telari dak huwa żjed faċli biex wieħed jieħu l-għasel mingħajr ma jeqret ix-xogħol tan-naħla. U f'ċerti miġbħiet li nsibu, pereżempju n-naħat tax-Xemxija u n-naħat ta' San Pawl il-Baħar, sewwa f'Malta, hemmhekk insibu anke apiaries ta' żmien ir-Rumani fejn kienu propju jitpoġġew dawn il-qliel. Dawn semmħulhom qliel. U hemmhekk qed taraw ritratt min-naħa ta' wara bil-qolla, sewwa dik il-ġarra tal-fuħħar illi għandha x-xhieda ġo fiha. U hemmhekk huwa propju wieħed minn dawk il-postijiet illi semmejt qabel illi ġo fihom, apparti llum il-ġurnata jintużaw il-kaxxi kif qed taraw fil-naħa ta' quddiem, in-naħa ta' wara dawk it-toqob ġo l-blat kienu jintużaw biex jitpoġġew il-bokok ta' dawn il-qliel. Jew propju tradizzjoni Maltija. Barra minn Malta kienu jintużaw mbagħad dak li jissejħu skeps, jiġifieri tipo ta' ġarar però minflok tal-fuħħar kienu tal-qasab, sewwa jew tal-qanneb, u il-naħal kien jitrabba ġo fihom. U propju xi ħaġa tistgħu taraw hawnhekk ukoll hija il-fatt li n-naħal kapaċi żomm spacing eżatt bejn kull xhieda. U dak l-spacing huwa eżatt kemm in-naħal għandu bżonn biex ikun jista' jimxi dar ma dar. M'għandux bżonn spazju ikbar u m'għandux bżonn spazju iżgħar. U propju llum il-ġurnata waħda mill-problemi, forsi biex ngħidlek kbar, hija li m'għadniex ħafna l-konsumatur m'għadux ifittex l-għasel lokali li huwa l-aħjar għażla u fis-supermarkets faċli nsibu pereżempju l-għasel ta' barra taħseb illi jkun għasel prodott f'dal każ pereżempju għasel Franċiż, però jekk taqra id-dettal fuq in-naħa ta' wara ħassib li dak kulmu huwa blend, ġifieri huwa taħlita of EU and non-EU ħanis. Biex inti tbieħ l-għasel trid tispeċifika l-oriġini tiegħu. U allura meta inti ħatara li għandek għasel li huwa taħlita ta' għasel li ġej minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea, allura hemmhekk għandek biex ngħidlek garanzija li m'għandekx għasel li huwa ta' xi kwalità ta' barra minn hawn. Allura dejjem jiena inħeġġeġ il-kulħadd biex jixtri għasel prodott Malta, għasel mingħand il-beekeepers Maltin u Għawċin, għax għandek allura garanzija li dak l-għasel huwa magħmul mill-fjuri u minn nektars li nsibu madwarna. Il-naħal insibuh mad-dinja kollha kif qed taraw f'dik l-istampa, fil-fatt huwa n-naħat li żjed kesħin l-Arktiku u l-Antarktiku li ma nsibux naħal fihom u fid-deżert. Però fil-komplement tad-dinja insibu diversi sottospeċi ta' naħal. Malta ukoll għandha n-naħla tagħna fil-fatt fl-Ewropa peress li għandek areas kbar, pajjiżi kbar, kienu kapaċi jiżviluppaw sottospeċi differenti ta' naħal u propju f'Malta bħala gżira maqtuwa minn sqallija mill-kontinent mill-Afrika setet tiżviluppa naħla li hija endemika għal pajjiżna. Sewa dik tissemma Lapis mellifera rutnieri, ġiet identifikata l-ewwel darba fl-1997, ġifier kienet ilha Malta mijiet ta' xieren ta' mijiet ta' eluf ta' snin.
Però fl-1997 kien sar dak l-istudju qed taraw hemmhekk min interessat anki tista' tfittxuh issibuh fuq l-internet jew ikkuntattjawni u nibatilkom kopja tiegħu illi permezz ta' dak l-istudju kienet ġiet in-naħla identifikata l-ewwel darba u iżolata bħala sottospeċi differenti minn naħal li jeżisti f'pajjiżi oħrajn. Issemmiet għal ġieħ Karl Friedrich Rutner li huwa dak ir-raġel qed taraw hemmhekk studjuż kbir tan-naħal u l-klassifikazzjoni tagħhom. U propju n-naħal jintaraf bejn speċi oħra anki mill-anatomija tiegħu. Kif qed taraw anki mill-ġwienaħ hemm fattizzi differenti illi wieħed jista' jifret tip ta' naħla minn tip ta' naħla oħra. U l-appell tiegħi huwa fl-aħħar mill-aħħar biex inħarsu il-habitat tan-naħla. Speċjalment ix-xari, ġifieri dawk l-areas li huma impenġijin bl-aħdar huma areas ta' xari, areas ta' garig. Sewa taraw Kemmuna pereżempju miżawda bix-xari, in-naħa tal-qala, in-naħa ta' Taċenċ, in-naħa ta' Dwejra, ammont ta' xari, mela nipproteġu x-xari mill-żvilupp bla rażan. Anki Malta, in-naħa ta' Wit iż-Żurrieq, in-naħa tal-Mellieħa, l-Aħrax il-Miżjieb, naħa ta' Ħaddingli, huma kollha postijiet fejn għad baqa' ftit xari u l-appell tagħna huwa li wieħed għandu jipproteġi dawk l-areas ħalli il-naħal u pollinators oħra ikunu kapaċi jisibu u jsostnu lilhom innifishom anki mill-avversitajiet l-oħrajn. Ġifieri n-naħla mhux biss għandha l-bniedem illi huwa kontrija, però għandha wkoll pests bħal varroa pereżempju, ċerti li wħud minnkom smajtu biha, dik hija l-varroa, dik hija pest tip ta' urdin illi daħal f'Malta fl-1992 u qeret ħafna mill-kolonji tan-naħal li kien hemm dak iż-żmien. Ġirlhom il-ġurnata il-bniedem huwa obbligat illi jħossib in-naħla għax in-naħla hija insett ukoll insett protett. Mela min jixtieq iżjed informazzjoni nħeġġeġkom tidħlu fil-page tal-Friends of the Earth Malta li tistgħu issibuha kemm fil-website kif ukoll fuq Facebook. Il-Malta Beekeepers Association illi minnu interessat irabbi nħeġġeġkom ukoll tidħlu u tissieħbu fiha u hemm ammont ta' kotba wkoll jekk wieħed huwa interessat illi jista' jixtri u jaqra. Min naħa tiegħi nirringrazzjakom ħafna illi kontu miegħi illum. Min jixtieq kif qedtilkom isaqsi xi domandi jew jikkuntattjani tistgħu tagħmlu hekk permezz ta' Facebook. U min naħa tiegħi nirringrazzjakom għal darba oħra illi kontu miegħi illum u nirringrazzja anke l-Konsill Lokali tal-Arb ta' din l-opportunità illi tani. Grazzi lilkom u l-lejl it-tajjeb.